Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Iso, Amrita Foot Care and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair. 你好，名靠优品。 Hello, Miniso. That's your call, Miniso. Miniso。 Miniso. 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 The Icon, the new fragrance by Banderas. At the very heart of Slima, a luxurious and affordable care home like no other, The Imperial. Unique, special, just like you. The Imperial. Live life with us. Sefora, Hello. kif inti? Mux ħażin, grazzi. Jiena, it-tieni darba li qed nitkellem miegħek, ma tantx kont naf bik jiena. Vera, meta Emili suġġerili li navviċinak, vera nħu pjaċiri għax permessa tal-podcast, qed inkun naf mill-qrib ħafna nies b'karattru vera sot u li huma lesti li jiġu hawnhekk jgħidu l-istorja tagħhom għax aħna nlilek nafuk bħala Instagrammer. Tajjeb? Iva. Però qabel ma bdew il-lives u qabel ma beda l-Instagram, inti għadek zaħira, 20 sena żgħar minni, u l-esperjenzi li inti rakkontajt li għaddejt, domestic violence li għaddejt minna inti, jiena morti daru bqajt naħseb fik ġifieri sa filgħaxija u bdejt ngħid il-partner tiegħi, bdejt ngħidlu fuqek għax vera missejt l-qalbi għax għaddejt minn ħafna. Għaddejt minn ħafna affarijiet. Għaddejt minn ħafna affarijiet f'perjodu, ġifiri, għaddejt minn ħafna affarijiet f'daqqa. Ovvjament, iċ-ċirkustanzi tal-ħajja ikabruk, jibdluk. Imma I'm grateful ta' ġifiri xorta. Din ħobb ngħid għax I'm grateful li għaddejt mill-ħażin għax il-ħażin kien talima kbira lejja biex illum ninsab fit-tajjeb. Nħares lejha hekk biex nipprova. Brava. Importanti ħafna li. Kodna lura. Sefora ta' 15-il sena, min kienet? Jiena ta' 15. Kont spiċċajt mill-iskola 15-16. Imma meta tħares lura, kif kienet Sefora? Kif kont tiddiskrivija? Tifla, l-lum il-ġurnata ngħid kont għadni tifla imma tura ħafna, ma kontx naf xirrit minn ħajti. Jiena trabbejt, il-mammi tiegħi żammitni ħafna hekk kien babil ġifieri kont mhux f'dixxiplina eżaġerata, imma Żammitek ġobozza. Żammitni naqra hekk. Allura qisu meta ħriġt l-ewwel darba jekk kont iltqajt ma' dal-ġuvni kont qisni asfur ħareġ minn ġol gaġġa. Kienet l-ewwel esperjenza tiegħi ta' relazzjoni, ġifieri jiena literally ma tantx kont esperjenzajt il-ħajja qatt ma kont nitla paċe villu noħroġ u nisker, ma kontx dak it-tip. Ġifieri llum teta żgħira jkunu diġà joħorġu mal-ħbieb u jmorru l-belt, kont noħroġ mal-ħbieb. Imma dejjem forsi kien ikun hemm xi ħadd kbir magħna. U jisni meta ltqajt ma dal-ġuvni kont jisni asfur ħarġ minn ġol gaġġa rit l-arus għax jiena rit il-familja kifet lek meta ltqajna jiena lija l-familja minn dejjem kienet valur b'saħħtu ħafna f'ħajti u xtaqt li jkoll il-familja tiegħi. Jiena nħossni li twilid biex insir mami, nħossni ngħix biex inkun mami. U minn dejjem xtaqt, ġifieri minn żgħira, xtaqt it-tir tiegħi kien li nixxi post niżżewweġ u jkolli tfal. U bdejt f'din relazzjoni li damet 13-il sena. Issa u kien 8 snin ikbar minnek, 8 years, 8 years ikbar minnek. Li l-in mill-persuna naħseb iktar id-dynamics ta' relazzjoni li forsi jiena kif qed ngħid peress li ma kellix esperjenza meta
meta relazzjoni qabdet dik ix-xeħta jekk naqra toxic u forsi mbagħad qishom bdew. Ovvjament domestic violence ma tibdix mill-ewwel Mela, b'ċumbum. inti ltqajt miegħu ta' 15. Iżżewwiġtu ta' 19. Kont għadek, baby. Imma kif għadek kif għattinna ritt il-familja. Ta' 20 Kelli t-tifel. kellek il-Diego. Naqra ta' daqqa ta' ħarta oħra u ħanitkellmu fuq aktar Li ma ġietx il-qudiem. mill-ewwel ġiet qisu meta t-tifel kellu tu. Tu. Mux għedin najdu li ma rridx it-tifel imma Le, laqqa xejn, bil-kontra. imma mbagħad ħanitkellmu fuqha. Mbagħad però kif bdew jgħaddu snin, ir-relazzjoni tiegħek kif qed tgħid bdiet tiġi naqra toxic. Iddiskrivili ġurnata normali fir-relazzjoni tiegħek. Jira lija kienet normali, għaliex ovvjament jien ma kontx naf ħajja oħra, ġifieri naf li jkun hemm episodji, naf li tiġġieled 4 darbiet, 5 kuljum fuq affarijiet vera bla sens, għalija kienet normali. Fimt, kienu kun hemm ġranet tajbin, ta' mhux qed ngħidlek le, ġifieri lejn il-bidu kienu kun hemm naf episodju jew tnej ħżiena mbagħad ikun hemm 3 xhur ta' kalma pereżempju. U inti dawk 3 xhur ta' kalma jżommuk biex meta jerġa' jinqala l-awċ tibqa' hemm għax tgħid. Fimt? Imma ġurnata normali hekk kienet tkun Ħafna ġilied? ħafna ġlied, ħafna argumenti forsi fil-vojt. Illum looking back ngħid kif kont ngħix. Taf kif imma meta ġejt biex noħroġ minna, kont ngħid kif ħanejx mingħajrhom. Għax inti tant tidħol fis-cycle tagħha, relazzjoni meta tkun tossika tant tidħol f'cycle illi diffiċli immens biex toħroġ minna. Għax jiġi normal tiegħek. Tiġi n-normu ma tkunx taf ħajja oħra. Ma kellekx xbib? Ma kellix ħbieb, kont waħdi, kif qed ngħidlek kont naħseb illi huwa normali. Ħajti kienet imdawra ma' dar raġel u fimt, jien kont nara lilu biss, literally u biss fil-ħajja tiegħi. Kien hemm naqra wkoll manipulation. Ovvjament, Għax kien jgħidlek jekk tħallini. Kun hemm periodi jew instances fejn jgħidlek isma' jekk nieqfu jien naf nagħmelek jew nagħmelek, ġifieri ovvjament inti tkun tibża inti l-persuna jkollok ċertu emotions. Inti tkun emozjonalment you're emotionally invested fir-relazzjoni li mħabba tkun hemm, ġifieri jekk tgħidli x'kont tħobblu jew x'kont tħobb. Ikun hemm imma affarijiet li jkunu tajbin, ġifieri ma tistax tgħid il-persuna tkun ħażina biss. Le, persuna qatt ħażina biss. Kulħadd ikollu storja. U nagħmluha ċara wkoll li xi kultant the abuser ġeneralment ikun vittma ta' xi ħaġa oħra fil-ħajja tiegħu li ġelu isirek, ġifieri dik nagħmluha ċara u aħna hawnhekk mhux qegħdin hawnhekk biex nippuntaw swaba lejn ħadd. Però mingħajr forsi ma nqogħdux nitlu f'dettalji ta' ġara u x'ma ġarax, però inti spiċċajt mort ix-shelter, ġifieri shelter tan-nisa. Lejn l-aħħar Lejla ħarsu ma kienx qed ikun hemm dawk il-perjodi ta' kalma, jien qedlek forsi jkun hemm episodju, jkun hemm 3 months, 4 months, ġili iktar li jkun hemm dik it-tranquillità. Lejla aħħar imbagħad it intensified so much illi ma tkunx tista' tibqa'. Ġifieri jien I was aware, ġifieri jiena kont aware illi kont immur therapy sessions, immur u nerġa' nieqaf, nerġa' mmur, nerġa'. U I was aware, kont ngħid this is not the life I want, ġifieri jiena ma xtaqx li ngħix hekk. Jien kieku kelli is-seta kont nibqa' fir-relazzjoni u nsalva l-familja u tbiddel lilu. U nbiddel dak kollu li kellu jinbidel. Ġifieri. Imma le, mbagħad tiġi f'punt illi fejn tibda tara li ma tistax you cannot work around it anymore. Però kif għadna wkoll huwa diffiċli wkoll. Diffiċli ħafna. Ħafna. Jiena meta ltqajt miegħek għatlek isek bniedem qed jaqta' droga. Iva. Daqshekk diffiċli, ġifieri the pain is physical, literalment ma
ma qas nista' nesprimija, nitkellem ħafna fuqha, jiena jgħidu li tajba ħafna biex nesprimi, imma meta niġi biex nispjega dak il-feeling, għax inti literally kollok ħajtek mibnija ma' il-persuna u jkollok it-tfal iktar u iktar, inti tibda taħseb mhux biss għalik imma taħseb għat-tfal. Ġifieri hija step diffiċli ħafna. Għax fil-fatt inti semmejt li wkoll kif naf li mort ix-shelter darbtej, nitkellmu wkoll fuq ix-shelter, issa mort lura darbtej wara x-shelter, erġajt mort lura d-dar. L-ewwel darba mort lura, l-ewwel darba niftakar kont triqda u xi tlieta ta' filgħodu waqt li nkont triqda ħassejt il-ġaħat jolli s-sodda bija għal-argument kelli nitlaq bit-tifel b'kollox il-barra, tlaqt kif kont bil-penti, literally kif kont, ħafja kien Novembru. Mort lassa ta' ħazzabba. Ġifieri s-sitwazzjoni tant kienet kera li inti kellek tiġri mid-dar. Tlaqt, u għax ma tgħidx kien argument f'nofs argument taf kif jien kont riqda, ġifieri ħtaft it-tifel għiżwirtu ġol kutri tlaqt mill-lassa ta' ħazzabbar batuni id-depo bil-qalsit ta' taħt. U ħafja. U bil-karozza. Għax illum. Kontet is-suq. Illum ma tawk xi ħaġa biex tilbes. Bis-serjetà. Le. Jiġifieri l-pulizija ma tawk xejn. Għax il-reports ta' domestic violence ma domx jittieħdu ġewwa l-assess Imma jiena ma nistax nifhem kif qed jaraw mara hekk bil-baby kemm kellu żmien. Il-tifel kellu 6, 7. Tifel. U għet jaraw kek u għalulek le sorry għax il-proċedura li titmur id-depo u aħna ħanibatuk id-depo bil-qalsit ta' taħt. ħafja jekk joġbaq f'Novembru fit-3 ta' filgħodu. U ħadd ma ta' kwejjex. Le, ma dik is-sitwazzjoni, ġifieri s-sitwazzjoni kieku konna nagħmlu podcast ieħor fuq is-sistema nimlewh kollu wkoll. Għax is-sistema hija tal-biża'. Sistema mhix tajba. Jiena naqra taħta. Le, sistema, issa. Ngħidlek jiena mort id-dar u bqajt newden fuqek u bdejt ngħid dak il-ħin meta rrakkontajt li speċi ta' ma qed ngħid imma x'jiġifieri żomm, jiġifieri pulizija. U llum ta' niġi aware tagħhom għax dak iż-żmien tant kont in a survival mode li laqas kont laqas idea ġifieri ta' kemm kienet gravi s-sitwazzjoni u min ikun għaddej minna ma jkollu inti tkun on a survival mode, literally you're living second by second, ġifieri inti qas tibda tirrealizza kemm żgur inti kont l-affarijiet qiegħda ġo qisek ħolma kera, ħa. Ġifieri mort id-depo. Mbagħad minn hemm mort id-depo, ħaduli r-rapport, ovvjament imbagħad jiġu mill-appoġġ jagħmlulek ir-risk assessment. Ma mbagħad ħaduk id-dar. Żgur sa tant kienu saru x-7 ta' filgħodu, ċempilt lil-ommi ġew jaħdu t-tifel għax it-tifel kien miegħi. Għalfejn ma morċ għand il-mama? Għax jiena kien ili ħafna żmien ngħidilhom ħanitlaq u nerġa' nirranġa u nerġa' ħanitlaq u nerġa' nirranġa. Mbagħad wara ċertu snin ma tibqax kredibbli. Ġifieri, u mbagħad anke inti tibda tiddejjaq tistħi minnhom u titlobhom l-għajnuna tħossok bl-Ingliż jgħidu a burden. I was a burden u għax di xi ħaġa li ġibta bidi, imma kont naf x'qed nagħmel kull darba li tlaqt u rġajt mort. Kont naf x'qed nagħmel, ġifieri għalkemm jien kont nara impossibbli li nitlaq. Imma llum il-ġurnata ġrat, ġifieri ma kienitx impossibbli. Fimt? Kellek bżonn iż-żmien tiegħek. Kollok bżonn iż-żmien, imma inti tibda tħossok illi aħjar ma ddaħħal il-ħadd fiha l-kwistjoni. Egejn għax jiena deep down ġo moħħi kon ġana flin ħanerġa' mmur. Ouch. Qed tifhem inti tkun taf. Tkun taf. Inti tkun taf. Ġifieri dakinhar mbagħad mid-depo. Mbagħad xi 7 ta' filgħodu ħaduni id-dar, ippakjajt xi affarijiet u ħaduni ġo dan ix-shelter. Għajdilna fuq ix-shelter. Dan ix-shelter itik shelter. Tajjeb, itik protezzjoni, ġifieri inti tħallt hemm u taf li qedem u qiegħda sejf, ħadd ma jista' jidħol. Għatli bil-grada tinfeta. Isek tħall ġo ħabs li inti litteralment
tinfetaħ grada qudiemek, tħalt, terġa' tingħala u tinfetaħ oħra, fimt, you're in between gates. U dejjem niftakru li inti kont għadek kemm 24, 25. Da ġara qisu 3 years ago, 3 to 4. U jiena meta mort ix-shelter, kifetlek kont l-iktar minn nisa kollha li kien hemm, kont l-iktar waħda minn nisa vantaġġati għax jiena mort bil-karozza pereżempju. Kont naħdem. Allura Għajdinna x'kont taħdem. jiena kont naħdem bħala night care worker ma' tfal li jirrisjedu ġewwa dar Fraddigu l-Ħamru. Dawn tfal. Illi jkunu taħt care order, jkunu meħudin mill-familja bioloġika tagħhom u jitpoġġew taħt care order u jkunu qegħdin jgħixu ġodin il-home. U inti kont mur tuħsibu. U jiena kont naħdem night Ta' care bil-lejl. worker magħhom bil-lejl. Vera, mama. Neħe, kifetlek inħossni li il-maternal instinct tiegħi minn dejjem hekk kien hemm u anka meta ġejt biex insib xogħol għalkemm qabel kont nagħmel office work u hekk. Imma qisum mbagħad meta jkollok it-tfal isek hekk bla ma trid tgħid dini il-vija tiegħi. Għax intat li kont magħhom fis-summer school. Jiena dħalt nagħmel kors għal-LSC għaliex meta ħadd iddiagnoż tat-tifel bdejt interess iktar ruħi u ovvjament irid tinsib xogħol illi jagħtini l-aċċess eżatt li nkun iktar mat-tifel. Kont qed nagħmel il-kors kelli bżonn nagħmel l-hours, mort nagħmilhom skola sajf tal-Ħamrun u kien hemm dawn it-tfal, tqajt ma' dawn it-tfal u spiċċajt naħdem magħhom imbagħad. Xelwa. U dik kienet ħaġa oħra li inti kont taħdem bil-lejl. U żgur jiena. It-tifel kien ikun ma' missieru. Jiena rrid il-xi ħadd irrid il-xi ħadd, ma kelli bżonn il-xi ħadd illi jżomm li t-tifel sa ma jien inkun għax-xogħol ġifieri jiena kont. Mhux hekk, għax hawn ħafna nies. Sikkina taqta' minn żewġ naħat għalhekk. Ħafna nies sefor anke li qed jismawna li jgħidu illallu. Ġifieri di kienet f'di sitwazzjoni u ħankomplu nitkellmu fuq ix-shelter reġgħet marret lura, imma l-affarijiet ma jkunux faċli. Finanzi kellek biex titlaq. Żgur li le, inti titqis li inti mela jiena qed naħdem sewwa. Issa biex taħdem kellek bżonn il xi ħadd biex iżomm lit-tifel. Fil-għaxija x'jiena kont naħdem bil-lejl biex it-tifel ikun nista' nwasslu l-iskola nippikjah eċetera. Kelli l-loan tad-dar rid tinħallsu. Mhux hekk. Innaqqas is-sem tiegħi tal-loan mill-paga li kelli jien diġà kont ngħaddi bl-eżatt. Min fejn ħallas skera jien biex nitlaq mid-dar. U llum il-ġurnata. Jgħidulek jitlaqu, all right. Imma jitlaqu. Għamilta kont mbagħad wara żmien inti għandek proċess ta' xhur ta' meta tiftaħ ir-rikors il-qorti u jista' mhux ikun b'urġenza, għax jiena kont ftaħtu b'urġenza r-rikors. Imma u kemm dam? Ir-rikors dam 2 to 3 months biex ħareġ, ġifieri mhux la kemm tgħid. Ħatitlaq u inti jekk inti qed tgħix mal-persuna taħt l-istess saqaf u da qed jirċievi l-karti bil-qorti li jrid jitla' l-qorti li jrid hekk li jrid hekk da jkollok sfrakass. Mela tgħix ma' persuna fejn hemm domestic violence qed tirċievi l-karti tal-qorti u dil-persuna qed ħallija iktar ħadd titriggerja flimkien. iktar ħadd titriggerja l-persuna li ġifieri tifhimha għax ovvjament inti It's war. Mhux hekk. At the end of the day. Mhux hekk. Allura kien hemm diġà dan kollu illi jiena kont qed naħseb ġo moħħi biex tibda r-rikorsi tilflus ukoll għax l-avukati ovvjament. Ridek xi 600 euro dawn deposit, ġifieri minn fejn ħanġibhom jien daw. Qed tifhimni? Insomma mort ix-shelter u kif dħalt ħadd xokk. Għalfejn. Ħadd xokk għall-ambjent u li jilqak jiena għatlek meta ltqajna għatlek niġbru ħafna fil-Christmas u hekk naf għax jiena kont naħdem ġostitut allura u jiġbrulhom ħafna jkun hemm ħafna forsi kumpaniji li jagħmlu CSR work u jmorru jirranġaw maintenance għax ovvjament hemm it-tfal u tfal qisu kulħadd is-soft spot. Għax mela għax ix-shelter Shelter tan-nisa biss. Shelter mhux tan-nisa biss. Tfal. Shelter hemm it-tfal. Kull mara kważi li tidħol ġo shelter tmur bit-tfal.
ħafna minnhom ikunu X'hekk. bit-tfal. Huma jitrattawk b'mod dinjutu sal-aħħar ġifieri mill-mezzi li għandhom Mhux hekk. mhux jgħinuk ta' Mhux hekk. jippruvaw Dawn jagħmlu mhux iktar in-nies minn li hekk. jaħdmu hemm. Jipprovdulek sal-ikel, ġifieri imma il-post u dak li huwa post antik. Jiena kif dħalt bdejt nikbi qedtilhom jien mhux ħanoqgħod. Kont literalment nippreferi mmur id-dar nissawwat Wow. milli nibqem. Issa forsi tgħidli l-allu. Imma jiena hekk ħassejtni għax ikraħ il-post huwa ikraħ, ġifieri mhux biex naqta' qalb min qed jarana, Le. ġifieri għax jekk ikollok bżonn tmur jiena fil-fatt imbagħad erġajt mort u għamil ġimgħa dik l-ewwel darba li mort. Imma mat li ċertu affarijiet pereżempju meta kont ix-shelter, kulħadd ikollu il-duties. Eżatt, Pereżempju id-duties li tiegħek. rrid kelli pereżempju nsajjar għal kulħadd. Eżatt, inti kollok roaster u meta jmissek tipprepara li kna tal-offsinar il-kulħadd, pereżempju. Imma pereżempju intatli. Ma jkollokx. U vera dak il-ħin dejt naħseb fik, dejt ngħid. Mela immaġin inti mort ix-shelter, mhux għax mort weekend break, tajjeb inti mort ix-shelter għax imsawta, għax missejt il-qiegħ, għax kellek taħrab, kellek tipproteġi lilek innifsek u kellek tipproteġi lit-tifel tiegħek. U inti għandek bżonn hemmhekk l-għajnuna, l-imħabba, l-protezzjoni, l-aħħar ħaġa li għandek aptit tagħmel li toqgħod issajjar għal kulħadd. Però it keeps you going ukoll, ġifieri li jkollok xi ħaġa x'tagħmel. It keeps you Ma going. jkollokx aptit. Le, żgur li le, u l-inqas ħaġa li tarhom dak il-ħin. L-attitudni tagħmilhom l-affarijiet, ovvjament. Imma għandek dar illi hemm ammont ta' nisa residenti fiha. Ġifieri tifhimha illi daw saħħa qegħdin hemm jipprovdulek is-servizz mhux jqogħdu jsajrulek u jnatfulek. Kollok kamra illi tkun equipped b'kiċinet żgħira u bathroom, ġifieri inti kollok Il-privatezza tiegħek. Eżatt. Imma ovvjament mhux kulħadd id-dar ifittex. Mhux hekk. U meta inti tkun għaddejja minn żmien ħażin, kulħadd iktar tfittxa d-dar. Vera. U U s-sodda l-fatt- tiegħek u l-kamra tiegħek. Eżatt, u l-fatt li inti ma jkollokx dak il-comfort tad-dar to get you through it, diġà fimt? Again, I'm very grateful, ġifirina. Bla dubju. Sena wara rġajt mort u għamil ċarem, imma l-ewwel darba li mort ma stikjajċ iktar minn ġimma, kont għan iġġennen. Ejja ngħidu li x-shelter huwa post fejn l-intenzjoni tiegħu hija intenzjoni tajba, hija intenzjoni Li tipproteġi. Imma ejja ngħidu li fadal ħafna xogħol xi jsir. Ħafna. U għandhom bżonn ħafna għajnuna, speċjalment il-management li jmexxi għandhom bżonn ħafna fondi biex jibdew anke forsi xi refurbishment u hekk għax hemm bżonn. Hemm bżonn kbir. Diġà kien beda xi xogħol għax imbagħad meta mort it-tieni darba kien hemm xi kmamar li kienu daruhom il-ħitan u hekk imma still hemm bżonn. Isek għandek vażun mkisser u dejjem Eżatt, qed titfalu eżatt. l-glu. U Hemm x'inhu? bżonn li ovvjament di tiġi mill-pubbliku għax kif qed ngħidu domestic violence hemm ċertu stigma li jgħidu x'dik ħaqqa, x'dik baqgħet u għax dik hekk u hekk u hekk u hekk imma tittejxa biex tkun Jiena taf. di li nixtieq ħafna lin nies jifmu. Kont taħseb li forsi tista' tbidlu? Mhux ovvja. Ovvja, it-tama li żommok. Inti kull darba tittama li l-affarijiet ħajinbidlu. U hu probabbli kien jgħidlek. Sorry. Mhux hekk, ovvjament, ovvjament. It's a cycle. It's a cycle li inti il-domestic violence jekk tfittex fuqha, it's a cycle of highs and lows, Iva. ġifieri very highs and very lows. That you become addicted Għax inti tkun qed tilab mal-kemistri tal-moħħ, Iva. ġifieri literalment. Iva. It's something physical, ġifieri jekk tfittex fuqha. Iva, le ċerta. I'm not that into it, imma jekk tfittex fuqha. Hemm ħafna informazzjoni illi it alters the chemicals of the brain, ġifieri veru it's something physical U illi. inti ħajtek dik tiġi in-normal tiegħek. Norma, ma tkunx taf. Ma tkunx taf ħaj oħra, fil-fatt meta mbagħad bdiet ir-relazzjoni tiegħi ta' wara dan kollu.
Kifetlek kont naf ngħix, X'kont tgħidlu lit-tifel meta kont tmur ix-shelter? kont ngħidlu ħammarru l-hotel. U għadu jsemmija, għax l-ewwel darba morna u kellna room number 8, u t-tieni darba konna morna u kellna room number 4, u ġieli jiftakar fihom hekk u jsemmihom, għax ovvjament peress kien hemm it-tfal. Jien għatlek meta ltqajna għatlek kultant mhux nirringrazzja l-Alla li t-tifel għandu special needs, imma stajt naħbilu ħafna affarijiet. Ġifieri tifel ta' 7 snin li forsi bla kondizzjoni mhux ħadd tmur ix-shelter u tgħidlu qegħdin il-hotel. Imma jiena qisni it-tifel kont inkun nista' nbenġililu ngħidlu qegħdin il-hotel. Immaġinak bħal dak il-film La Vita Bella. Xi ħaġek. Xi ħaġek. Xi ħaġek. Inti tant kemm kont lesta li diħajtek li anki tatu għamilt. Mela, xina kont ngħid mhux ħanitilqu qatt. Jiena kont inħobbu b'mħabba tal-ġenn ġifieri. Ma nistax nispjegalek, illum inħares lura u ngħid kienet infatwazzjoni, kienet kont inħobbu ta' ġifieri u missier it-tifel ġifieri I'm grateful kif qedlek fil-bidu għax kieku m'għandix it-tifel. Mhux ovvja. Kieku jkollok tħares lura Sephora f'dak iż-żmien. Meta kont ħares fil-mera? X'kont tħoss? Min kont? Naqas kont naf min jien, għas kelli identità. Illum naf x'inħobb, naf il-karattru tiegħi x'inhu, naf il-valuri tiegħi x'inhu mal-weaknesses tiegħi. Ma kontx naf min jien, għax jiena dak iż-żmien li inti suppost qed issir mara, ġifieri minn 16, 17, 18 bata biżidu. Jien kont għaddejja minn dak kollu. Allura ċertu affarijiet li inti it's normi li tgħaddi minnhom ċertu transitions u tara inti x'jogħġbok u x'tu pjaċirta, jien daw ma għaddejtx minnhom, jien tant kelli affarijiet fuq moħħi. Tant il-ħajja tiegħi kienet okkupata niġġielet nargumenta nara x'se nagħmel. Fimt li ma kellix ċans jiena nkun Sephora ma kienet imkien. Le. Mbagħad daħal Instagram. Qabel ma daħal Instagram. Nitkellmu narfu Diego. Fil-waqt li għaddejja minn da kollu, u inti għad kellek 20 u għellit dal-baby sabiħ. Diego, sena u nofs wara li twilet, il-mama tijak indunat li hemm xi ħaġa mhux id-doq. Għax oħti kellha tifel 9 months ikbar minn Diego. Okay. Allura oħti tgħix mal-mami, allura kienet jiena kien l-ewwel baby ma stajtx inqabbel. U l-mama kienet tgħid li sef it-tifel ngħidulu ma jħares, pereżempju jien ngħidulu nar gażaża ma u jkun ngħidilha iqaf ikkumpara, tikkumparax għax jiena dejjem naqra u dejjem raġun li you don't compare. Brava. U mbagħad kelli il-Parents Day ta' Child Care fejn kien imur. U saqsejthom tilhom isma' x'il-mami hekk u hekk qed tgħidli, it-tifel qiegħed lura minn tfal oħra. U inti in the meantime ma ħassejtx? Xina, it-tifel kien eye contact kellu pereżempju. Fimt kien jitħaq ħafna, physically ma kont naralu xejn. Mbagħad kont kellimt il-ta' child care u qalu li speċi isma' he is delayed, speċjalment fejn jidħol speech. Fl-istess żmien kelli jagħmlu l-screening tas-sena u nofs ta' tfal, niftakar mort il-klinik. U li għamlitilna l-screening niftakar vera kienet żorra bdiet tgħid li speċi missek tistħi inti ma tafx li t-tifel dawn l-affarijiet ma jagħmilhomx hekk dak il-da u jiena ħatta kontri għaddi qastaf x'inhi. I have to add li jiena it-tifel kien delayed ukoll fl-speech u niftakar ħattu fl-istess post li ħadd kien hemm min kien vera ħelu, però kien hemm min kien vera żorr.
U id-di isa bdiet tgħidli li għax nibatu child care u għax naħdem mhux qed ninduna bihom dal-affarijiet. Ma tkunx taf jaħasra. Fimtu jien kien l-ewwel baby. Autism hija, jiena ħdimt ma' tfal autistic naħseb għamilt 10 snin. Autism li spektrum tant huwa wiesa li kważi kif qed tgħidli pereżempju għandu eye contact, dik hija waħda mit-telltales ta' autism, jiġifieri li kellu eye contact. Diġà it throws you off course. Ekku. Jiena autism kont nafx. Kont ġili smajt bih. Kellek awareness. Laqas idea, qas interess ma kelli. Għax jiena kont nisma' eżempju dak it-tifel autistik. Però ma kontx. Għax jiena forsi nistaqsi minn nies kollha li qed jisimgħuna, qed nisimgħu ngħidu li t-tifel tiegħek autistik għandhom. Spjegana x'inhi fuq L-awtiżmu hija kundizzjoni neuroloġika, ġifieri inti t-tifel jekk taraħ tgħid m'għandu xejn. Iva. Imma mbagħad ikollok ċertu traits socially fil-communication kif il-mod kif ikun wired moħħhom ikun differenti. U m'hemmx tifel fuq l-ispettru tal-awtiżmu li hu bħal ieħor. Ġifieri ma tistax tgħid inti għandek tifel jew tifla li għandhom hekk u hekk. Li tista' tgħid severe, mild, eżatt. Kolla differenti. U xi kultant il-behavior tagħhom tkun inkontrollabbli. Eżatt, u speċjalment meta kien żgħir kien non-verbal ma kienx jista' jikkomunika. Dawk ikunu frustrati ħafna. Għax ma jistax jikkomunika x'inhu jgħid. U mbagħad jispiċċa malart. Frustrata inti għax inti ma tistax tifhem dat tifel jew tifla xi trid jew xi jrid. U tkun barra n-nies iħarsu lek. Saqsik ġieli kont x'imkien li dat tifel jaqbad jagħmel tantrum u n-nies qed tarhom iħarsu lejk u taf li jekk jiġu fuqek. X'għidu? Jiġu fuqek, da hekk tħallih jagħmel hekk. Xi eżempju għamilli ħabta kien jaqbadni hekk minn xari. U jiena kont naqbdu l dat tifel minn fejku minn malart inħallih literalment b'xari ġojdeħ u nġri biħal karozza per eżempju. Biex tikkalmaħ. Biex nikkalmaħ xina nkun inti tidra t-tfal tijak, ġifiri tkun taf li. Mux ovvja. L-istint tijak tik li tneħħelu jdeħ imma jina kont nkun naf li he's in distress. Exactly. U jgħidu, ekk tħalli jew jkolli xi girfek ġewwiġ, tħalli jgirfek inti t-tifel, ekk u ma tgħidlu xejn, jew qed tibqa' tkellmu bil-ħlewwa pereżempju. Dak hekk ngħajjat miegħu iktar ħanġennu jien. Fimt imma kienu jiġu, speċjalment forsi mhux l-anzjani kollha imma speċjalment anzjani li ovvjament ma jkunux aware tal-kondizzjoni kienu jiġu ħafna fuq, u Jena nixtieq nagħmel appell lin-nies li qegħdin jarawna li minflok jiġu jiġġudikawk, jiġu jgħidulek għandek bżonn għajnuna. Anke ma jew ma jgħidu xejn. Le, il-fatt li bniedem forsi tgħaddi u titbissem jew dik il-ħarsa ta' ħlewwa li tgħidlu fimt inti tħossok komda li jekk għandek bżonn għajnuna ħatejdilhom. Eżempju, min jaf kemm kont immur is-supermarket u kienu jgħiduli toħdux miegħek is-supermarket, għalfejn tieħdu miegħek. Imma jiena tant kont aware li dat tifel irridu jikber indipendenti li kont ngħid jien nieħdu llum, nieħdu għada, jinstabat illum, jinstabat dat tifel xi darba ħajjidra tas-supermarket. Għax ma kienx irid imur. Żgur, supermarket, sensory overload tal-bliħu, dawl, diski, storbju, nies, ġen, kuluri, kollum kien. L-ar, post li tista' toħodhom. Imma kont ngħid daħa jikber. You need to desensitize. Jiena dejjem hekk imxejt miegħu t-tifel. Forsi I was lucky li t-tifel seta' ikompli mal-way kif provajt nejn. Le, ma importanti ħafna li jattajt inti di. Per esempio, jiena kont naħdem ma' tifla kienet tikdem ħafna. U ġili kienet tikdem li wiċċi, ġili kienet tikdem li jidi, imma tikdemek illum, għada, pitada. Meta ma tajjaċ maħħom, ma tix tajjat maħħom, titħares lehom u tajdilhom, no, tallimhom. Eżatt. Illum il-ġurnata, ma dix. Allura, forsi dak li kun li l-ek jgħidlek tħallih jagħmelek, ma jena nista barra nix pjaċir li jattajdaw l-affarijiet, għax importanti. Ħafna.
ma niġġudikawx għax ma nafux. U daw il-każijiet qed jiżdiedu, ġifieri bdejt nara intervista li għamel kombinazzjoni jiġi l-psikjatra tat-tifel, Dr. Nigel Camilleri, u beda jgħid li jekk qabel l-istudji kienu juru li 1 in 10, issa jidir li qal li qegħdin 1 in 6, ġifieri tifel minn kull 6 jew it's a lot, ġifieri. Boys iktar minn girls, imma girls ikunu iktar severu mbagħad. Vera, mhux tiegħi girl kienet. Għal-kull kura tas-saqajn irrikorru għand Amrita fejn issibu nies u tamir professjonali għal-bżonn tiegħek. Amrita għal-servizz aħjar. Meta inti sir taf li Diego huwa autistic, kif ħassejtek? Ħassejt id-dinja waqt fuqi literalment, għax jiena kont diġà għaddejja minn ħafna affarijiet u kienet iċċi rasa fuq il-kejk. Kont ngħid m'għandi xejn normali f'ħajti wala qas dat-tifel hekk kont ngħid wala qas it-tifel mu ħajkolli illum ngħid. Imma ovvjament. Huma feelings li vera tgħaddi minnhom, ġifieri. Il-ħin. Rabja. Grief. Rabja lejn Alla, ħatta ħafna kontra Alla, ġifieri. Għalfej kont rabja. Għax jiena kont nitlob ħafna dak iż-żmien u kont ngħidlu taf minn xi għaddejja taħseb li niflaħ għaliha jien. Ma kontx ħossni niflaħ għaliha. Grief qisu mitlek xi ħadd, literalment naf li ħajkun hawn minn qed jarani u jgħid. Le, eżatt, ma nixtieqx qisu mitlek xi ħadd l-istess proċess biex inti taċċetta għax inti tlift it-tifel li ħsibt li ħajkollok. Inti l-grief tiegħek kien inti bnejt u inti dejjem li tkun mama u bħal kull mama li tkun pregnant tiġa tibda timmaġina kif tkun ħajtek bil-baby. U dejjem timmaġina meta tisma' ma li għadat tifel nieħdu l-futbol, ħanamlu hekk, ħanalmu hekk, ħanalmu jkun hekk, ċertu affarijiet ħanallimhomlu biex meta jikber ma jkunx hekk. Jisfaxxa kollox. Il-valuri li inti taħseb li ħatgħaddi l-dat tifel jew tifla daqs jibda jifmek. Ġifieri inti meta tajt qisu mitlek xi ħadd mhux qed tajt qisu mitlek xi ħadd għax it-tifel mitlek qed tajt you had to let go tal-ħsieb tal-idea li bnejt ta' dan il-baby, ta' dan it-tifel li ħajkollok. Ġifieri jekk jiena dat tifel għandu tu u qed nistenna, kont qed nistenna meta ħajat li ma' jiena dik eżempju kelli naqtaħħa minn iżma dat-tifel jaf qatt ma jgħid liema. Inti għad li ġieli tkun tisma' ommijiet oħra jgħidu. Kelli neighbor kienet next door neighbor kellna tfal li kienu dikun xi xahar kien hemm bejniethom. U kont nismaħa pereżempju tifla tibda tgħidilha mama dik kienet tgħidha ħadd li rasi ma tini ċans pereżempju affarijiet li llum nagħmilhom jien għax illum thank God he's verbal. Imma lija kienet tkun ngħid żik jien kemm nixtieq nisimgħu jgħid li ma pereżempju. Fimt? Ovvjament il-bniedem dejjem irrit mill-li mandu. Ma s-situazzjoni li ngħidlu kemm tgħid ħadd li moħħi. Imma dak iż-żmien u minn flok tieħdu from playground to playground inti therapy session to another. Mhix faċli. U l anka bħala finanzi u inti flus li jkollok expensive ħafna ħattu Disney, kieku ħattu lem, kieku ħattu law, tnaqqashom minn x'imkienu. Terapiji jiswa ħafna flus, għajnuna mawx, ġifieri sfortunatament għalkemm jeżisti servizz tal-gvern imma bil-fors se toħodhom privat. Bil-fors. Inti one therapy session a week mi biżejjed. U jiswew ħafna flus. Jiswew ħafna flus u għandek ta' sija ivarjaw minn 30 għal 60 euro. Ġifieri kemm il-60 euro għandek fil-ġimgħa. U mhux darba fil-ġimgħa. U terapiji hemm ħafna għandek occupational therapy, speech therapy, hekk ikollhom bżonn il-fizjo toħodhom fiżjoterapi.
psychologist report jiġik minn tal-inqas €400. But forsi kollhom bżonn il-medication għandek il-psik. Never ending. Never ending. Never ending. Meta tħares lejn it-tifel, x'in il-biża' tiegħek? Biża' tiegħi hija li jikber u forsi jkun hemm min jieħu vantaġġ minnu, jew forsi jikber u jsibru f'sitwazzjonijiet illi mhux sbieħ u la nispiċċa jien hu l-iktar. Ma jiena diġà għatlek. Inta dek żgħira. Maġorta ta' U kont vera żgħira. Jiġifieri ħatkun hemm għall-biċċa l-kbira ta' U ħajtu. jiena qedtilek di meta ltaqajna u forsi ċertu nisejdu li anke inti qed li kien għalfejn toqgħod tgħidlu hekk, imma jiena diġà nippreparah jien mhux għal dejjem. Ġifieri dat-tifel għandu wejt u jiena diġà daħħaltlu l-kunċett li hemm mewt. Għax jiena forsi irrid nippreparah dat-tifel, dat-tifel il-dik tiegħu hija illi jkun preparat f'kull ħaġa li jagħmel. Allura jiena forsi nagħmel ħażin imma jien nippreparah ngħidlu isma' jiena rridek titgħallem ċertu affarijiet jew ninsisti fuqek biex tagħmel ċertu affarijiet, jien m'iniex għal dejjem, il-ma mhix darba tixxieħ u ħatmut, jien nista' nimrat u mmut, jien nista' naħbad bil-karozza u ma nerġax niġi. Tgħid li it's heavy għal tifel ta' 8 snin. Ma jiena rridu jifhem u peress li jiena naf li t-tifel toħodlu iktar żmien biex jifhem, jiena rridu aware, irridu jgħix indipendenti, irridu jitgħallem ċertu affarijiet biex ma jweġġaxu fl-aħħar mill-aħħar. Għax jekk da ħajtu mdawra mal-mami u minn għalih li l-mami hija eterna. U tiġri xi ħaġa. Naħseb kull tifel jew tifla ħares li l-ommu missieru u jaħseb li huma eterni, ejja ngħidu hekk ix-xini. Imma hekk inħossni li aħjar illi jista' jkun hawn mhux ħajqabel miegħi imma jiena nħossni aħjar. U it-tifel jaf. Fimt issa pereżempju għall-baby jgħidli ngħidlu she will take care of you. Ngħidlu meta tikber ngħidlu ħadd ħsiebek. U jgħidlu when you die, ngħidlu yes. Ħasra! Ma toqgħodx tgħidlu kuljum tal. Le, ma ngħidlux kuljum. Le, mhux kuljum. Kollu jħares lejk. Le, ħassa l-ħares kieku bidweq kuljum. Imma jaf għandu idea l-ħajja kif inhi. Fimti ma nippruvax naħbilu, ma nippruvax impinġilu ħajja differenti milli jien anke l-bullying pereżempju. L-iskola jew hekk ma nindaħalx iż-żejjed jekk kien hemm xi tiġi jgħidli għax ma labux miegħi jew għax ħadd qabad miegħi. Inti tiddilja magħha. Brava. Mhux faċli għalija ara taħseb nibda nbaqbaq. U ommi tgħidli Madonna inti kif ngħidilha u jrid tiddilja magħha. Għax jiena mhix ħankun hemm dejjem f'ħajtu u dawn l-affarijiet ħajbildjaw ħal-affarijiet ikbar meta jikber. So, nipprova nħallih kemm jista' jkun. Inti taf kif għandek trabbi it-tifel tiegħek. U għandek raġun li trid l-indipendenza. Lilu jkun indipendenti. Bis-saħħa tat-tifel ukoll. Għax hija interessanti kif il-ħajja hija kollha katina fl-istess ħin. Bis-saħħa tat-tifel ukoll. Inti kont ftaħt Facebook page. Żgur jiena bdejt il-Facebook page għax tant kont inħossni li meta noħroġ bih dat-tifel kulħadd ħares lejna u jiġġudikana li qed ħaniftaħ il-Facebook page. L-aim tiegħi kien li jsiru jafu bina kemm jista' jkun nies, ħalli n-nies meta nkunu barra, jien hekk irraġunajta kont dak iż-żmien, jarfuna u jien ma jkollix għalfejn nispjega ruħi. Sorry ta' xi tifel għandu autism jew sorry. Fimt għalhekk ftaħt għall-Facebook page. U niftakar ftaħt il-Facebook page insomma u l-ewwel 1000 followers li kelli tgħid kemm fraħt u għamiltilhom giveaway. Bdejt nipprova hekk dejjem inkabbar iktar dil-komunità u kont nikteb ħafna fuq l-awtiżmu, ġifieri meta bdejta jien fuq l-awtiżmu. Xtaqt nirrakkonta l-ħajja tagħna kif inhi, id-diffikultajiet li niltaqgħu magħhom, it-terapiji li mmorru, it-tifel, fimt?
biex ovvjament inqajjem iktar awareness u nagħti wiċċ lill-awtiżmu għax kont ngħid in-nies jekk bħali ma jafux x'inhi. Ma tantx. Tajjeb illi jkun hemm xi ħadd li qed jurihom il-ħajja x'inhi mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn, aħna nies komuni bħal kulħadd. It-tifel twiled din il-kundizzjoni u rridu ngħixu biha, ġifieri we have to work around it u naraw kif ħanejxu normali kemm jista' jkun. Mbagħad. Mbagħad għadda żmien, ġifieri dan ilu 5 snin li qed ngħidlek. Għadda żmien il-popolarità tal-page ġejjem bdiet tikber għax imbagħad faqat il-COVID u jiena ma kontx niddejja insemma leħni fuq ċertu affarijiet, pereżempju fi żmien il-COVID kienu waqfu it-terapiji kollha li kien jagħti l-gvern u kont nagħmel ċertu videos biex speċi nagħmel il-punt tiegħi u fuq meta lqu l-iskejjel u hekk u isu kulħadd jixxerja u hekk. U kienet kibret ħafna dil-page. U qed misni noħodha step iktar il-qoddim, ħan nipprova nagħmel Instagram jien. Kien beda l-Instagram hekk kulħadd qisu kien naqam voga fil-COVID. Ma isni bdejtu ma kontx nagħti kasu, ma kontx nippostja l-istess affarijiet, isni iktar kont hekk fuq Facebook. U darba minnhom Teresa kellha l-birthday u bat titlaqat li għax ma tiġix qalt li ħanagħmel U Teresa kienet tafek online. Online, qatt ma kont iltqajt magħha. Konna nitkellmu hekk, kont insegwija għax hi kienet Instagrammer diġà. Kont insegwija. Għax aħna tnejn nobodu il-kelma influencer. Kiena dejjaqni ħafna. Dejjaqni. So, nuhu pjaċir nisimgħu. Dejjaqni għax jiena mhux jiena ma nħossix li qegħdem biex ninfluwenza n-nies. Taqsam l-istorja naqsam ħajti u permezz tal-innis qed isegwuni infetħu li ħafna opportunitajiet, ġifieri llum huwa x-xogħol tiegħi. Imma ma nħossniex li qegħdem biex ninfluwenza l xi ħadd. Nispera li jekk ninfluwenzhom fit-tajjeb. Mort il-parti ta' Teresa. Mort il-parti ta' Teresa b'ħafna kedet u ħammur u mhux ħammur u mmur u mort. U ltqajt ma' dal-grupp li jiena qed illallu daw kollha 13,000 followers minn fejn ħanġibhom jien. Fimtina ħassejtni vera hekk awkward magħhom. U kien hemm Alison u Justin li sa dawn huma tnejn mill-ikbar ħbib tiegħi li sa żmien qas kont naf li jeżistu. U qalu li joqgħod ħdejna għax rawni qisni naqrek u qisni qbad parlata magħhom hekk. U minn hemm sirna ħbieb. Ġifieri kelli il-grupp daw tal-Instagram isni kelli l-konoxxenza tagħhom fil-parti. U daw saru my best friends. Konna noħorġu għal-kafe. Għax inti ejja nsemmu li sa dal-punt. Kont waħdi, ma kelli l-ħadd, ma kellix ħbieb. Waħdi. U bdejt hekk noħroġ naqa' magħhom filgħodu. U bdejt nirrealizza, bdejt nisma'. Daw eżempju, il-ħajja li jgħixu huma differenti minn kif ngħixin, id-dynamics fir-relazzjonijiet tagħhom daw differenti. Mela vera hemm xi ħaġa ħażina fil-mod kif ngħixin. Fimt? Għax inti kien joqgħod iċempillek. X'hekk kien ikolli ħafna hekk affarijiet illi ma jħallukx tgħix tranquilla, ħafna episodji li u isek tirrealizza li tgħid tisma' mhux normali. Kif qed ngħix mhux normali. U jisu minn hemm infetaħ dal-bieb li jiena bdejt nirrealizzi iktar u iktar kemm isma' jiena għandi bżonn nitlaq minnha dis-sitwazzjoni la tajba lija, la tajba t-tifel, la tajba lih, mhix tajba l-ħadd, ġifieri relazzjoni it was a toxic relationship. Mhix tajba b'xi mod jew rrid nitlaq. Mbagħad isni bdejt. Sħabi bdew jinkoraġuni isma' itfa' iktar fuq Instagram għandek potenzjal speċi n-nies ġaj jħobbuk fuq Facebook. Prova kabbar l-account tal u kont dejjem nitfa' hekk u ġieli nidħol live u hekk. U minn hemm bdew qishom tilejn il-followers u jiena nitkellem fuq is-sitwazzjonijiet li għaddejja minnhom. Illum il-ġurnata jibatu li ħafna nies li jgħidu li aħna konna ndunajna minn xi inti għaddejja. Ġifieri kont ġieli nidħol live u konna nkunu kollha d-dar.
jiġru ċertu affarijiet, jew forsi kien ikellimni b'ċertu mod, jew l-nies kienu jindunaw, issa Pero inta li. jien tant kienet normali, Normali. għaskont niddeja li qed nitfal mobajlem u n-nies qed jarawni, għax għalija kienet normali, ju. Li xaħat tikelmek tal-mod. Mux hekk. U minn hemmhekk qisni mbagħad bdejt nirrealizza moħħi beda jinfetaħ iktar, bdejt nara li isma' jiena jekk irrid ngħix ħajja tajba dal-pass irid nagħmlu bil-fors. Kelli l-ħabiba tiegħi Alison li għenitni ħafna għax kienet tgħid li jien nissapportjak tiddeċiedi x'tiddeċiedi. Ġifieri jekk jiena kont ngħidilha kont inċempilla u kont ngħidilha jien ħanitlaq. Kienet tgħid li okej x'għandek bżonn. Għandek bżonn niġi għalik, għandek bżonn hekk u niġi miegħek forsi għand l-avukat, anything x'għandek bżonn. Hekk inċempilla satej wara, ngħidilha qed nitħassru ħanibqgħu. Kienet tgħid li okej x'għandek bżonn. Ġifirina mbagħad kelli dik il-persuna li għal-kontrarju forsi għal-familja kont niddejjaq inċempel ngħidilhom ħanibqa'. Di kont inħossni komda li jekk jien reġa' dar li nofsija wara, inċempilla ngħidil isma' reġa' dar li jiena u ħanibqa'. M'hemmx judgment. U No judgment. tant tenitni dik jien u ma nista' ninsija qatt, ġifieri di meta nirrakkonta l-istorja tiegħi jien dejjem insemmija li tant kienet ta' spalla lija il-fatt li naf li hemm xi ħadd li nażel x'nażel din nista' naqbad it-telefon inċempilla u ngħidha jien ħanagħmel hekk jew jien ħanagħmel hekk. Għax meta bniedem iħobbok lilek b'dik id-deċiżjoni jew deċiżjoni ma jħobb lilek, inti tħoss l-imħabba ta' dik il-persuna. Ekku. Allora inti tista' tkun inti ma' dik il-persuna. Eżatt. U Alison lilek tagħtek is-support li inti tajt all right, mela issa x'inhu il-pass tiegħi. U inti erġajt mort ix-shelter. F'Ġunju le jiena kont mort ix-shelter f'Lulju ta' 2000 taħna qegħdin 2022. 22. Sentejn ilu. F'Lulju 2022. Qabel erġajt mort ix-shelter imma iltqajt ma' David. L-istilla ta' ħajtek. Jien ma nafux il-David imma imma Enek Anġlu. ħafna, u kieku ma kienx għalih ma kontx nagħmilha. Ma David iltqajt f'Ġunju, David kont nafu qabel, ġifieri u kien ħabib tal-familja tiegħi, ġifieri jaf il-missier it-tifel, kien jaf it-tifel, kien ħabib tal-familja. Ovvjament ma kienx hemm kuntatt. U kont iltqajt miegħu il-festa ta' Ħażebbuġ f'Ġunju ta' 2022. U saqsini kif jien u hekk u għetlu mhux tajjeb u kien ġieli jsegwi xi stories, ġifieri u kien minn għalih li kollox okej. Mhux hekk. Fimt u bdejt nitkellem miegħu normali qed nispjegalu da darawlu għajneħ fid-dmuħ ġo nofs il-pjazza ta' Ħażebbuġ ġo nofs il-festa, qabad li dejja fasili hekk u jien dak il-ħin hekk isniet il-lallu taf kif. Ħassejt dak il-ħin. Temozzjona ruħek u bla ma trid għax li tara persuna li tħossa lik daqshekk li forsi kien hemm snin li ma konniex f'kuntatt u li l-bniedem iħossa lik daqshekk. Tgħid stra taf kif hekk imislek qalbek bla ma trid. U jisu bqajna f'kuntatt mill-festa hekk bqajna f'kuntatt u kont nitkellem ħafna miegħu ngħidlu minn xi għaddejja. U għalli isma' għalli jiena lest li ngħinek taf kif. U mbagħad kont wasalt f'punt li tant kont iddisprata ma kellix way out, is-sitwazzjoni kienet ġiet ħafna out of control. U qed tismet ħanitlaq ħammur ix-shelter nerġa'. U rġajt mort ix-shelter, għamilt xahar din id-darba. Għamilt xahar fis-sajf. Blajsi. Blajnuna tiegħu għamiltu x-xahar għax tra li portable air condition, nirranġa l-kamra xra l-lożor il-portieri, kien jiġi għalija u għat-tifel kuljum, joħodna niklu għax jimilħom ma kontx nikol.
kull jum ġifieri xar sħiħ kien jalaq il-garax kmieni għax ix-shelter inti bil-ħin. Tista' toħroġ. Eżatt. Kien jalaq kmieni, Wow. jiġi għalina kull jum li tini l-flus, joħroġni niekol, mhux għal daw l-affarijiet Le, imma għalija jiena kien You were is-salvazzjoni supported. tiegħi. Mela. Fimt? Li probabbli li kieku ma kienx hemmu kont. Żgur li le kont nerġa' Mur mmur, lura. kont nerġa' mmur. U mbagħad wara xahar qedlu ismitlu I can't take it anymore, jiena ma nistax nibqgħu. Għalli tinkwita xej, għalli għara s-sibx flet, għalli unajnek tikrieħ. Indi min tajmina dak ix-xar titqis li ma konċet naħdem, ġifiri jina biex it-tifel stajt inżom u jinstajt nibqa l-home. Jien ma Kellek stajt tieqaf immur mix-xogħol. għax-xogħol, għax dat tifel ma minn ħanħallih bil-lejjin. Xek. Fimt? Għalli isma, għalli toċ tinkwita, għalli prova sib, għalli għara sib xħazzebbu ċħdej il-mami, għalli unajnek toċ tinkwita. Wow. U f'Settembru krejt dal-post ħazzebbuċ, bdilt l-iskola tat-tifel malaj mill-fgura qlibtu għal ħazzebbuċ. U l-istorja waslet nisaw illum. Ma David kien. Pero inta għatli mel, jena I was difficult to love. Oh, ħafnu. Jiena ma nafx kif għatma qata qalbu minni, għax jiena kont diffiċli ħafna. Għatli li anki tlaqt. Tlaq darbtej u mort id-dar. Ġifiri, tlaqt f'Oktober, rġajt mort id-dar, Wow. rġajt mort lura u sibt il-bukett tal-fjuri jistenni fuq il-mejda. U nerġa' nitlaq fi frar. Tlaqtu, mort, u xtralek bukket fjuri. Tlaqt. Imma xu kien jifhem minn xi xaddejja u kien ewer kemm kienet diffiċli għalija. Fimt. You were getting out of an addiction. Ovvjament, Għalek ngħidlek I was very, very difficult to love. Xku kien ieħor kien tini x'tatura jgħid li murħi jekk titmur wara li għamilt miegħek taf kif. Immu li għamel miegħi u jien għalhekk inħoss ċertu imħabba li forsi qatt ma ħassejta qabel għalih għax li għamel miegħi jagħmlu mingħajr qatt ma pretenda xejn lura. U rin imħabba li hija healthy. Fimt? X'ħanejdlek li mħabba tal-film, sax ma teżistix. Love without expectations. Jiena l-iktar ħaġa li oġbitni, apparti li dan ir-raġel enek u enek li one meta tibda konta għadawn kien ħares lejk u jgħidlek qed immisjaħ ejħan jieħdu kant. Kien jgħidli jgħanu kant Santina. Il-terapista. Dik hija xi ħaġa immens li jaraf x'għandek bżonn. U xi ħaġa li għatli li vera laqtitni li din hija kull raġel għandu jagħmilha li inti kont 100% dipendenti fuqu, però hu żammlek idejk biex fi żmien sena inti ġejt fully independent. brava u bravo. Wow. Qatt ma żamni lura, David dejjem ħeġġiġni biex naspira l-qoddim u qatt ma prova jżommni bżonnu, ġifieri għax inti l-fatt li bniedem ikun bżonnok, forsi jkun hemm dak il-legat taf kif tgħiddi. Mhux ħadd titlaq għax ma tistax. Imma David bil-kontra tal-li kont forsi esperjenzajt qabel, ridni indipendenti, ridni qatt ma ġalni nħossni li jiena berdin għalih. Ġifieri da jiena waqqafni mix-xogħol, kien jikrili l-post, kien jitini l-flus biex ngħaddi u qatt ma ħallini pereżempju mur ngħidlu Dave m'għandix flus. Fimt? Qatt ma ħallini għax hu kien jaf li għalija kienet xi ħaġa li qatt ma ħanamilha. Però llum il-ġurnata inti mara indipendenti taqla flus tiegħek qiegħda f'relazzjoni healthy żewwiġtu. Le. Jow, għadek le. Kont blabbijat. Le, dak il-gender reveal. Il-gender reveal. Tina ċans, Mel, forsi proponili. Mela, naħseb, this was good. Baby girl. Baby girl. On the way dal-waqt. Kif tħossok illum? Illum inħossni naf min jien, naf xirrit.
Nħossni li nista' nippjana l-futur b'tranquillità. Illum differenti u Sephora oħra. Anka fil-wej forsi kif naġixxi, l-wej anka kif irrabbi t-tifel, li llum isni nikkonċentri iktar fuq l-affarijiet importanti fuq differenti ħafna. L-ħajja llum differenti ħafna lija. X'parir tagħti lil forsi min qed jismana u qiegħed f'relazzjoni ta' abbuż. U relazzjoni ta' abbuż mhix relazzjoni ta' abbuż fiżika biss, ġifieri. U mhux bil-fors mal-partner. Emozjonali, eżatt, verbali, imma kif qed tajt inti mhux biss mal-partner jista' jkun hemm xi ħadd ix-xogħol. U anka financial, hawn ħafna abbuż forsi finanzjarju. Ara jiena ma nistax ngħidilhom ippakjaw u jitilqu, għax it's not that easy. Il-parir li nagħti huwa investu ftit fikom infuskom, therapy sessions importanti ħafna mingħajrhom ma tasal qatt li tagħmel il-pass għax inti tkun taf inti xi trid u meta inti tkun fiha dis-sitwazzjoni it gets foggy għax tkun taf kif qedlek minn int. Jippruvaw kemm jista' jkun ma jinqatawx waħedhom, kux familjari, ħbieb, kollegi, anyone. U jippruvaw dawru lilhom infushom b'nies li jissapportjawhom. U x'parir tagħti lil dawk in-nies ta' madwarhom? Biex ma jiġġudikawx. Ma jiġġudikawx, importanti ħafna x'il-persuna biss tkun taf minn xi xini għaddejja u jkun hemm ħafna emozzjonijiet illi inti tħosshom inti ġo fik. Ma tistax tispjegahom l-oħtok jew l-ommok għaliex inti tkun qed tgħix għall-ħajja mhux ħadd ieħor. Mhux qed ngħid ituhom il-barka ta' jgħidulhom hu amur, imma li inti turi il-persuna isma' jiena qedaw, I support you. Ħalli jekk jiġri x'jiġri minu għaddej mill-abbuż. Iħossuhom komdi jmorru Ekku. għandhom. Ekku. U mhux jispiċċaw. U jekk tista' l-bniedem tgħinu biex jiġi iktar indipendenti, dik. U forsi jinbidlu nara l-liġijiet ukoll. Is-sistema. U s-sistema. Sephora. Sephora. Thank you very much. Thank you ħafna lilek. Jalla kollox imur sew ċerta bil-pregnancy, ma jalla jmur kollox sew. Grazzi ħafna. Kollok baby girl, familja tiegħek qed tikber, kuntenta. Jalla tibqa' sejra hekk. U grazzi tal-li taqsam l-istorja tiegħek għax huwa importanti ħafna li n-nies bħalek jitkellmu għax hawn ħafna nies jibżgħu jitkellmu, jibżgħu mill-ġudizzju tan-nies, però importanti li titkellem. Jiena għalhekk nitkellem fuqha mhux biex nitfada u l-ikraħ fuq il-persuna l-oħra jew hekk. Nitkellem fuqha għaliex naħseb li huwa suġġett tant sensittiv u tant hawn min għaddej minna li ma jitkellimx fuqha, ġifieri il-vjolenza domestika hija komuni ħafna iktar milli naħsbu. Fimt għax dawn huma affarijiet li qisek tiddejjaq titkellem dwarhom, imma tant hawn nies li għaddejjin minna li l-fatt li inti qed tisma' xi ħadd u taf li m'intix waħdek jew Biżżejjed. u anke jew forsi qisu ċertu idea li forsi ċertu nies li jkunu b'ċerti vizzi jew b'ċertu ħajja. Le, kulħadd jista' jgħaddi minnha mill-kbir saż-żgħir, ġifieri m'hemmx. U naħseb there is a word bl-Ingliż li ma tantx tista' bil-Ingliż bil-Malti ma tasax isiba, there is a word which is shame. Li inti meta tkun f'relazzjoni abbużata tant tiġi shameful li kif int because of your shame ma morċ għand il-mama. Mhux hekk ovvju, Mort mhux xi ħaġa li il-pulizija. Ekku. Ġifieri jalla min qed jismana jieħu naqra b'kuraġġ b'dak li kont qed tgħidilna u jalla jkun imurlek kollox tajjeb Grazzi bil-baby jiena ħafna. li għandi xi ħaġa żgħira. Oh, thank you. Għandna perfume hawnhekk, Thank you tanto very hija much. bandera Thank tisimha you. The Icon minn Thank you very Taġbix much. Perfumery. Grazzi ħafna. Jalla l-ġid Thank you. kollu minn qalbi. Thank you. Grazzi Grazzi ħafna. ħafna. Thank you, man. Qabel ma nagħlaq nix nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Gary Care Stylist bil-prodotti Kotril għal xari, lil Gabi Vella għal makeup, lil Morgan għal ħwejjeġ, lil Intercomp u Luxona Sasset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' Gwida
li hu miġjub lilkom minn Izo, Amrita Footcare and Wellness Center, The Imperial Slima, Banderas, the icon for hair.